Eżiz aħwa Maltin u għawċin il-lejla għal serata oħra ġewwa River of Love. Nħeġġiġkom biex intom dok kollha li tissegwu tiftħu l-Bibja magħna fil-dan il-studju tal-Bibja flimkien fuq suġġett li forsi ħafna minna smajna xi ħaġa fuq, ġieli forsi għandna ħiel, għandna xi tip ta' għarfien, imma naħseb tajjeb li nikklarifikaw nerġgħu nfakru xi ħud u għal xi ħud jkun ovvjament ġdid għall-ewwel darba għal dawk li ma kunx qatt semgħu qabel. Ejja nitolbu flimkien l-ewwel qabel kollox. Missi Qaddis, ingrazzjawk tal-kelma qaddisa tiegħek. Tkellem inti minn fommi u glorifika Missi Qaddis l-isem tiegħek. Spiritu Santu, grazzi li tmexxina inti fil-verità sħiħa. Halleluja. Lilek nagħtu tifħir, glorja u nur. Dak kollu li ġamilt u dak li ħad kompli damen. Bil-kelma tijak mulajn f'dinna qalbna. U ġib fejqan, tisħiħ u illuminazzjoni u revelazzjoni f'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Amen. Waħda mill-affarijiet li qisek meta inti titkellem bħala Kristjan u forsi xi wħud minnkom għadkom forsi għax għadkom qed tikbru, għadkom qed timmaturaw u forsi għat ma ħsibtu għadi, għamilt messaġġ naqra dettaljat ftit żmien xi ftit xurilu fuqha. Però ħanaqbad biss punt wieħed minnhom fuq. Aħna naħsbu li kull ma jiġri fid-dinja għax Alla jridu hekk. Kull ma jseħħ fid-dinja għax Alla għamlu. Naħsbu ħafna nies jaħsbu u anka bosta nsara kattolċi, inkluż evangeliċi, jaħsbu li jien kif jien għax Alla wara kollox għamilni hekk. Sejna ftit ilu kont kellimtkom fid-dettall fuq dan il-kunċett, imma ħammur naqra kunċett li lin minn hekk imma simili fl-istess ħin. Jekk aħna jiena u inti nħarsu lej l-istorja tal-kreazzjoni, sewwa l-istorja hija fil-ktieb ta' Ġenesi, kapitlu 2 u 3, anka wieħed, naraw li f'Ġenesi wieħed, Alla jgħidlek Alla ħalaq il-bniedem fuq ix-xbija tiegħu. Dan l-eżerċiż, dan l-eżerċizzju għamiltu magħkom meta għamilt dak il-messaġġ. Imma naħseb ħafna minnkom ma kontux hawnhekk, allura ħa nerġa' nagħmel dan l-istess eżerċizzju. Kemm hawn minnkom intom inti temmen li inti krejat fi xbija tal-Alla holiday. Il-biċċa kbira minnkom ma smajtux dak il-messaġġ żgur. Jew smajtuh ma fimtux kelma minnu. Ħanerġa' nsaqsilkom, ħanerġa' nikklarifika lili nnifsi. Kemm minnkom li inti temmen li inti ġejt ikkrejat fi xbija ta' Alla holiday. Naqsu l-idej daqqa waħda. Mela, ħanerġa' nagħmel l-istess eżerċizzju li għamilt magħkom. Tista' ssib li vers wieħed li inti krejat fi xbija Alla. Għaw xi ħadd cowboy. Li inti ikkrejat fi xbija ta' Alla. Għaw xi ħadd immaġni u xbija l-istess ħaġa. Għaw xi ħadd li inti għandek vers tista' tgħid li pastor ara hawnhekk il-Bibja tgħid li jiena maħluq fi xbija Alla. Għaw xi ħadd? Ara ħadd ma tjolla idea. Mela min fejn ġibta li inti maħluq fi xbija Alla? Għax ma tafx fejna? Ejli x'taħseb li tgħid ejja. Ejli x'taħseb ejli. Bravo. Eżatt, minti għandek il-bniedem? Mela anta m'intix maħluq fi xbija Alla mhux għalik qed jgħid. Morru miktib ta' Ġenesi, morru miktib ta' Ġenesi. Morru miktib ta' Ġenesi, mid-dara ħajkolli nerġa' nagħmel l-istess messaġġ. Morru, mulejjejni. Kulħadd jgħid mulejjejni. Alleluja. Mela.
Għaw xaħat trid jerġa' jipprova, għaw xaħat għandek xi vers li bl-aktar mod ċar jgħid li int maħluq fi xbija ta' Alla. Jew fl-immaġni ta' Alla, jew fuq is-sura ta' Alla. Int imma inti maħluq fuq xbija ta' Alla. Aħwa, mela Ġenesi wieħed. Ġenesi wieħed. I'm glad li qomtu. Hallelujah. Ġenesi wieħed. Vers 26. Jina minna li ħan nirrepeti ċertu affarijiet, għaw, mid-dera ma ħan nirrepeti xej, ħafna minnkom ma jerġa' jkun ġdid. Tajjeb ukoll, ara vera ma tistax tuħu xej for granted? Mux tab xej Pawlu kien jgħidilhom, ħanerġa' nfakkarkom u jerġa' jagħmel epistola, kważi l-istess bħal ta' qabel, għax mid-dera dawn sew kollox. Għax meta taqra Kolossin u Efesin tara tant simirtajt, jgħid mhux ġaqalu, imma mid-dera kellu bżonn jgħidulhom. L-istess Pietru kapitlu 1 jgħidulhom kelli l-bżonn li nerġa' niktbilkom biex infakkarkom. U mid-dera ħajkolli nerġa' nagħmel bħal Pawlu u Pietru. Ħajkolli nerġa' nfakkarkom. Amen. Amen. Mela. Ġenesi 1, Mr. Speaker. Ġenesi 1. Vers 26. Alla qal, ħanamlu l-bniedem fuq ix-xbija u s-sura tagħna. U jaħkmu fuq l-art. Issa int, make sure li titallima din skrittura, Ġenesi 1:26. Imminti x'ismek? Semi. Ħannara, semmi mhux qiegħed imżinżelaw. Int mhux imniżelaw, bro, ta'. Mela int ma tinkludihx, dal-vers mhux għalik. U xi wħud tant huma konvinti li dal-vers ma joċċalihom li jgħidu jiena ġejt mix-xadini. U jiena qatt ma nipprova nargumenta ngħidilhom amen hi. Ta' xadina taħseb. Amen. Il-bniedem aħna nafu mela il-bniedem ħalqu l-ewwel bniedem. L-ewwel bniedem li Alla ħalqu fuq iġbija tiegħu. Ħanejdilkom aħwa. L-Adam u l-Leva meta ħalaqhom. Qabel ma daħal id-dnub, kellhom xi nuqqas. Kienu jibżaw. Inti bża? Mela żgur b'dak mhux inti referi għalik. Inti timrat? Mela żgur ma kienx mhux inti għax dam ma kienux jimirdu. Inti ġili gdibt, qasqast, kont pastas, kont imqareb. Mela da żgur mhux inti, dinti xi razz oħra. Din razz oħra li ħalaq Alla, din mhux ir-razza tagħkom. Semi, I'm sorry, ismek mhux jagħtaw, mhux qed narah. Amen. Kemm naħdu, jiena nifhimkom għax ovvjament fil-ħajja bħalkom ngħix. Imma taf kemm naħdu affarijiet for granted, just sweeping statements li nisimgħu u naħsbuhom li huma hekk għax popolari. Ġieli notajtu kemm aħna nieħdu statements li nisimgħu, sweeping statements jgħidulhom. Ġieli tifhmuni xi tfisser sweeping statement? Għax huwa vers popolari. Per eżempju, Alla, ejn li lek innifsek biex Alla jgħinek. Mhux hekk tgħid il-Bibja? Laqqas vers wieħed bel. Kemm il-darba smajtuh dak il-vers. Għax Baster, il-mulej jgħidlek, ejn ruħek jekk tgħid Alla jgħinek. Għalhekk qegħdin fil-ħofra? Għax qed nipprovaw ngħinu ruħna. U iktar ma ngħinu ruħna, iktar nħafru l-ħofra iktar fil-fond. Kemm għodu attenti għax aħna ġejn kultura nisranija għandha tajjeb. Imma hemm ħafna ħażin. U naċċettaw ħafna affarijiet subkonxjament mod ġenerali li meta tarhom u tħares lehom u tarbilhom tgħid din minn fejn ġiet. Din minn fejn ġiet.
anka kultura li tibża. Jiena nibża mill-lajn. Li waħda tal-lemin u tal-xelu. Inti fem? Insara jgħidu li jħobbu l-bambin, imorru l-qoddis u jibżaw mill-lajn u mis-saħta. Nemmen fis-saħta li teżisti s-saħta. Imma jekk inti ta' Kristu s-saħta ma tistax taħdem fi. Għax li b'dak li Alla birek, l-ebda bniedem ma jistax jħtu. Però inti tista' tisħed lilek innifsek. Iġveri naċċettaw ħafna frażijiet, patterns of thoughts, li minar ma nindunaw ikunu għed iżammuna f'bondage ta' li niskopru l-verità. M'hemmx vers li tajt ejn ruħek biex Alla jgħinek. Kif tista' tgħin ruħek meta inti fih tgħix, fih tieħu nnifs u fih teżisti? Jiġifieri Alla huwa jżommok il-moment li jneħħi n-nifs tiegħu minn fik taqa' bħal xkura patata. Skora vojta patata, skora whatever. Il-patata saret ħafna popolari dal-axħar. U b'xi mod jew ieħor tissemma l-skora tal-patata. Anka l-Italja tix kemm issemmet il-patata. Amazing. Alleluja. Anyway. Allura inti min ħadd għallek li int fi xbijat Alla? Ħadd minna ma u jew twieled fi xbijat Alla. Il-bniedem li morru fi ktib ta' Luqa. Luqa kapitlu 2 jekk min sejr żball. Le, kapitlu 3, ismaw. Kapitlu 3 l-aħħar vers tal-kapitlu. Meta Alla ħalaq il-Adam, Adam kien iben Alla. Kontu tafu li Adam jissejjaħ iben Alla? U Alla kien missieru. Kien missieru. Għax kien maħluq u n-nifsu dirett minn Alla. Sawnek għandek eloġija ta' ġenerazzjonijiet u minn del-eloġija ta' ġenerazzjonijiet li bosta minnhom ukoll kienu parti mill-patriarki li jarfu lill-Alla bħala Abraham, Isaac, Jacob, Slaten, profeti. L-ebda wieħed ma jissejjaħ iben Alla, li fl-unika wieħed l-ewwel wieħed. L-ewwel wieħed biss kien iben Alla. Diret ngħidha għax hawn Malta u madwar id-dinja wkoll, kulħadd jaħseb jien twilidtek għax Alla għamilni, Alla għamlek giddib. Għaw ċaħat minnek Alla għamlek giddi. Alla għamlek tiffornika, fornikatur. Alla għamlek adulteru. Alla għamlek għet as ħallil. Le Alla għamel il-ħattek. Mela min għamlek hekk? ħattijħor. Xaħattijħor għamlek hekk. Id-DNA tijak ġiet imbabsa. Sakemm kellek terġa' titwieled mill-ġdid. Għalhekk kulħadd għandu bżonn jitwieled mill-ġdid. Kull min juża l-frażi għax jinek twieled. Ma all right, probabbli jista' jkun itwieled hekk. Jiena twieled jogħġbuni n-nisa. Meta twieled mill-ġdid ma bdewx jogħġbuni inqas in-nisa. Id-differenza hija li ma ħallejx dak li kien jiddomina li ħajti iktar. Jekk qabel jien kont irrid nagħmel xi ħaġa ħażina, qabel it-tentazzjoni tiegħi li nagħmel xi ħaġa ħażina,
fil-ġisem li huwa bl-Ingliż jgħidu fallen, it's a fallen nature, aħna natura fallen, kif tgħidha bil-Malti fallen? Midneb, natura midimba. Meta din it-natura ridet xi ħaġa, qabel kont naqbad nagħmilha. Għax hekk kont naf jien hekk kien wielet jiena dak jien hekk ta' passer. Nifmek li inti hekk għalhekk il-mulej jitolbok titwieled miġid biex issalva. Għax inti biex tidħol fis-smewiet, fis-salta ta' smewiet, trid tagħmel skambju tal-missirijiet. Għax meta u din llum itkellimta ma' wieħed ġurnalist famuż f'Malta li għalkemm huwa reliġjuż iħobb il-bulej u nemmi li qalbu għandu ħafna tajjeb, però għal-bidu ma setax jifhimha di. Għax jaħseb bħalma jaħsbu ħafna Maltin li inti kif inti għax Alla ħalqek. Le. Mkien m'hemm fil-Bibja la frażi u laqqas kunċett li Alla ħalqek. Allura Alla inġust. Il-xut ħaloqhom allura isbaħ minn oħrajn. B'difetti iktar, jew b'xi b'difetti inqas. Żgħilu mhux fer jekk aħna ħawaħlu f'Alla, mhux veru, mela Alla inġust. Allura mbagħad għandek kull dritt twaħħal f'Alla, jekk inti temmel li Alla ġabek hekk. U mbagħad Alla jiġi inġust doppju, għax issa Alla tant huwa inġust li għal ewwel għamlek hekk, u issa tiwaħħal fik ukoll. Qed tifhmux taħwit ta' dottrina. U x-xitan jorok idejh. Komplu waħlu f'Alla, żewwa dablu ħalli tiġu miegħi fl-infern. Għax la qed waħħal f'Alla, ma tistax iddu lejn Alla biex salvak. Ismawni, xi ħaġa kunċett ieħor. Ejna rawa di, Luqa 3, ejna rawa. Il-bniedem li jwaħħal f'Alla mhux ħajdur lejn l-istess Alla biex isalvah meta f'moħħu da għandu li Alla ġabu hekk. U għat iwaħħal f'Alla fl-istess ħin. Aħna tħallajna f'kultura u għalkemm kien hemm xi affarijiet tajbin, imma jiena bħala I'm sorry to say it, kattolku dejjem kien jgħiduli jekk għandek marda, Alla batilek bħala salib. Thank you, ta. Min babaċċa lejha, skużi. Għaliex ma battix il-da? Mela. U għajja ħuda b'xej. Għattifmu. Allura, għattifmu inti. Dinja, aħna t-nejxu fi żminijiet ta' erq kbir. Qed tindunaw il-żminijiet li ta' erq kbir li mhix xi ħaġa ta' issa. Imma l-erq qed jiżdied. Allura meta inti għandek poplu li ġie mallem tant b'mod żvijat li Alla għamlek hekk, Alla batlek dik il-marda, Alla batlek dik id-disgrazzja, Alla qatilek il-libnek, illa allu x-xitan kemm qed jgħix paxxut. Għax qatt ma jeħel xejn. Kollox Alla jagħmel. Ted mhux ħajtlob il-Alla, dak li barrad l-ibni, jew dak li qagħdil lill-missieri mhux hekk nagħmel, dak sadist. Tisma'whom in-nies jitkellmu hekk? Għax hekk ġew malma li Alla għamel hekk. Tifhemx erq. Qed tifhemx erq. Qed tifhem għaliex il-Vanġelu huwa importanti li jiġi pritkat. U l-Vanġelu mhuwiex Alla ħalqek hekk. Il-Vanġelu huwa li għavolja inti spiċċajt kif spiċċajt minħabba ċ-ċirkustanzi tal-ħajja, minħabba id-dem tal-ġenerazzjonijiet ġabuk fej ġabuk, is-saħħtiet li ġew mal-ġenerazzjonijiet, id-dnub li ġew mill-ġenerazzjonijiet qablek, minħabba dak kollu, Alla xorta ħabbek. Alla xorta ħabbek. U daħal għalik biex intervjeni f'ħajtek biex jagħtik tama u ma jħallikx tintilef. Jisit, inti rridu nifmu ħaġa. Kull wieħed minna, il-moment li twilidna konna markati għall-infern. Xaħat jorja li allura Alla tantu mħabba ħajtfan l-infern. Li Alla tantu huwa mħabba li konser l-infern u intervjena biex jisalvak. Mux Alla jibatek l-infern. Kull min twilet midneb, misħut, mifrut minn Alla, maqtuħ minn Alla, u Alla fl-mħabba tiegħu jibatlek xi ħmar bħali, xi ħmar bħal xi ħadd ieħor.
ix għandallek x'għamel Ġesu għalik fuq is-salib biex jifdik, biex jixtrik lura lejn dak l-istess Alla li fl-iskop oriġinali tiegħu tal-kreazzjoni kellu pjan għalik. Mill-bidu tad-dinja Alla kellu pjan għal ħajtek. Imma minħabba l-ħażen li ġie qablek u inti sofrejt il-ħażen ta' dawk qablek u apparti il-ħażen tiegħek ukoll, Alla rak u lilek konna sejrin, we were heading to a very scary end. Konna ħanispiċċaw fit-tmiem ta' biża, ta' tlamijiet, tal-waħx. Mhux fair. Żgur li mhux fair li Alla jmut u jibgħat il-libnu jiġi mbiċċer għal xi ħadd bħali u bħalek li kontinwament nirreġettaw u nwaħħlu fih f'kollox. Żgur li mhuwiex fair. Morru aqraw ktib ta' Ġobb. Kemm iwaħħlu f'Allax, mhux Alla bagħad jagħmillu hekk il-ġobb, le mhux Alla ta'. Mhux Alla li bagħtlu dak id-disgrazzja kollha Ġobb. Kien id-demonju li ġablu dak kollu lil Ġobb u għamel 30 kapitlu. Għamel 30 kapitlu ejja nieħdu kull kapitlu sena. Mhux il-każ, ma ta' parsi. Ejja nieħdu kull kapitlu sena. Għamel 30 sena jpalla fil-vojt Ġobb. Sakemm fl-aħħar Alla qallu għajjejtni u la Maltija salvaġġa għallajtni. Allura ġbin għalaqna qaħalek għax ilek 30 sena tpalla fil-vojt. Allu inti taf min jien basta qed waħħal fija. Hekk għallejlu da. Allu int fejn ma kont meta jiena krejajt id-dinja minn għalik li tant inti bravu. Taf li Alla qallu hekk il-Ġobb. Allu jien għamiltlek hekk lilek. Allu ilek twaħħal fija u takkużani li jiena qtiltlek il-mara, qtiltlek it-tfal, ġiblek. Min qallek li għamiltlek jienek? Allu poġġi bil-qiegħda ħantik il-lezzjoni ta' ħajtek. Mbagħad Ġobb taf x'għamel? Allu mula jaħfilli kemm pallajt fil-vojt, kemm akkużajtek fals. U l-ewwel ma qallu Alla qallu issa mur itlob għan-nies. Mur itlob għan-nies li jagħmlulek id-deni. U komplu jaksuk u komplu jakkużawk. L-ewwel itlob għalihom berikom. U dak kollu li x-xitan seraqlek jiena ħarrodulek seba' darbi. Dak l-Alla li naqdu jiena u inti. Li għalkemm min jaf kemm għamilna snin nakkużawh. Fil-ħina kbira tiegħu tgħidlu mulej. Ejni. U jiġi jgħidlek ismi bni. Fl-aħħar għalmenu fasalt. Għajjat li xi darba. Ilek snin takkużani li marrattek tiltlek kissirtlek familja, ilek snin twaħħal fija. Issa għalmenu ejja. Sejjaħt ismi biex nidħolu ngħinek. U Alla jħenna lik, jagħtik twelid minn ġdid u jtik bidu u tama ġdida fil-ħajja tiegħek. U jirrestawrak dak li x-xetan saraqlek. Jirrestawralek is-saħħa jfejqek. Jirrestawralek it-tama, jtik tama għal ħajja ġdida. Dak huwa Alla tagħna. Alla tajjeb, Ġesu jgħid. Ix-xitan ma jiġix jekk mhux bħal ħallil biex jisraq. Jekk inti xi ħadd saraqlek, mela taf minnu, għet jgħidlek Ġesu, il-ħallil. Biex ikisser, mela kellek ġada f'ħajtek li xi ħadd kisserilek, ma kienx Alla, qed jgħidlek min kisserilek, ix-xitan. Biex joqtol, jekk inti kellek mewt fil-ħajja tiegħek jew mewt qabel żmien ħanidu hekk għax kulħadd irid imut fil-ġisem xi darba oħra. Mela, u Ġesu jgħidlek imma jien ġejt. Biex il-daw kollha li għaddew minn daw kollha l-affarijiet mill-mewt, mill-mart, mit-tiġrib, mit-tifrik, jien ġejt biex min irid minnhom jista' jkollu l-ħajja ta' dejjem. U dak kont jiena u int. Min jaf kemm waħħalt falla miskin. Imnalla ma joħoġ għalih il-mulej. Għassa 23 sena kont ġejt mallem li kollox it-tort Alla. Ej li jien kif nista' buċċi minn qudiem qalbi sinċira nersaq lejden l-istess Alla li għal 23 sena penġwuli li dak li jġralek f'ħajja Alla milulek. Sakemm smajt il-Vanġelu tal-kelma tal-la vera li Ġesu ma ġiġ biex jagħmel dawn l-affarijiet, Ġesu ġi biex fejjani.
Ġesu ma ġenix, ma jridniex immur l-infern, Ġesu ġi biex jisalvani. U sirt Kristjan. U għajnej janfetħu li jien għandi Alla tajjeb. Għax huwa missier li jħobb illu lidu. U ħafna Maltin ma jafuħx. ħafna reliġjużi qatt ma xemmewh. Għandhom l-arti sagra kollha fid-dar. U m'għandhomx qalb waħda qatra sagru f'qalbhom. Immaġina daw kollu li akkużaw l-Alla għal-gwerer, għal-mart, għal-pesti, daw kollu li akkużaw l-Alla, meta jidru qoddimu x'ħajdulu, meta jiskopru li Alla ma mel xejn minnu da. Il-bnidem jinsa li dak li l-bnidem jizra u stess jaħsad. Għas għandek bżonnu d-demonju. Għax bil-ħazen tijak biss, tiġat kisser ħajtek. Amen, aħwa. Mela Adam kien jissejjaħ biss għada Ibn Alla, pija ma kienux jissejjaħu jek. Morru fi ktib ġal-ġwanni 8. Dan suppost messaġġ bażiku. Imma tjejna xi ħadd. Qed hawn xi ħadd qed jgħinek dal-messaġġ. Jekk mhux qed jgħin lilek, żgur hemm nies f'ħajtek li għandhom bżonn jisimgħuh. Mur għajn lilhom. Meta xi ħadd jgħidlek għaliex Alla jitfana l-infern. Alla ma jitfal ħadd l-infern. Intwelidt b'destinazzjoni, destination to hell. Delivery to hell. Alla intervjena. U dik hija l-verità. Kollha kemm aħna konna fid-destin tagħna lejn l-infern. U Alla intervjena. Smajna l-Vanġelu. Ħenna lina. Batilna lill-ibnu. Tana l-grazzja li għajnejna jinfetħu. Biex naraw. Amen. Ġwanni 8 jasimaw għadi. Gloria li l-ek, Abba Messi. Halleluja, Ġesu qed jitkellem ma' nies reliġjużi. Issa. Vers 39, ħajbda naqra minn hemm 39. 8:39. Issa daw tinsewx, tibbażawx dottrini fuq xtaraw fil-film sa' Hollywood. Daw fi żmienhom man-nies tagħhom kienu dawk li n-nies kienu jsejħu nies qaddisa, nies tal-Alla, nies ikkonsagrati għal Alla. Daw l-istess nies il-Kristu kienu joboduh. Għalhekk mhux ir-reliġjon ir-risposta. Kwalinkwa tip ta' reliġjon, sew jekk hija ta' Ruma, sew jekk hija ta' Ċina, sew jekk hija tal-Pakistan, jew tal-Indja, jew ta' Malta, jew tal-Awstralja, jew tal-whatever. L-ebda reliġjon. Ir-reliġjon hija dejjem għadu tal-Vanġelu tas-Salna. Dejjem. 39. Qabżu qalulu. Missirna u Abraham. Għallilhom Ġesu, kieku kontu wlet Abraham, kontu tagħmlu bħal ma għamel Abraham. Iżdissa qegħdin tfittxu li toqtlu lili bniedem li qedtilkom il-verità. Li smajt minant Alla. Dan m'għamlux Abraham. Abraham wieħed mill-patriarki. Intom tagħmlu bħal ma jagħmel missierkom. Daw kellhom l-istess missier. Kollha twildu mill-istess missier. Ommijiet differenti, imma missier l-istess. Min jipprova iweġġa l-poplu tal-Alla, min jippersegwita lill-poplu tal-Alla, min irid iwaqqaf il-vuċi tal-Vanġelu, mhuwiex tal-Alla,
missieru mhuwiex Alla. U għalkemm mhijiex popolari, il-verità hija dik. U tista' tkun iva, ġurnalist, jekk inti tikdeb u tawweġ il-verità apposta. Apposta. Inti li l-Kristu ma tħobbux u laqqas l-Alla, u inti m'intix talla u missierek Alla mhux missier tiegħek. Għax intom tagħmlu bħal ma jagħmel missierkom. Min hu missierna? Aħna maħniex u li tiż-żina. Missier wieħed għandna lill-Alla. Hekk min għalihom li Alla kien missierhom. Bħalma ħafna Maltin min għalihom li Alla huwa missierhom. Kif taf jekk inti missieri hux Alla jew le? Għax emilek, kliemek huwa kliem missierek. Emil missierek. U x'għax jagħmel dal-missier differenti? Li kieku Alla miżkien missierkom li kontu tħobbuni. Kieku Alla, kemm hawn minnkom tħobbuni li ollu jdejkom. Kemm hawn minnkom qed tikdeb. Jekk tikdeb, ħajkollok tindem issa. Għax il-giddibin kollha sema mija fil-bellija tan-nar. Isimgħu. Laqqas il-bniedem Alla laqqas il-għadu ma jobgħod jaħseb wara lil-ħuħ. Imma l-bniedem li mhuwiex ġej minn Alla li missier huwa x-xitan taf li jħobb. Imma jħobb il-tiegħu. Jħobb li missieru. Imma li l-uliet ta' Alla jobodhom, li l-Kristu jobodhom. Għalilhom Ġesu li kieku Alla kien missierkom li kontu tħobbuni. Għax jien ħriġt u ġejt minn għand Alla. Għax jien ma ġejtx minn rajja ma kien hu li bagħtni. Għaliex m'intomx tifhmu x'jien ngħid. Għax intom kelmti ma tifilħux għalija. Għaliex ma tifhmuhiex? Għax m'għandkomx il-kapaċità tifilħu għalija. Ma tobodu klimi, tobodu l-verità. Il-verità tiskomodakom. M'għandkomx qalbkom miftuħa għal-verità. Tħobbu l-gideb bħal missierkom. Intom ġejjin minn missierkom li huwa x-xitan. Jekk inti qiegħed hawnhekk tisma' dal-messaġġ u jekk inti qiegħed wara dawk il-kameras, Facebook, YouTube, televiżjoni, u xtieq salva, tixtieq tkun taf il-verità, iftaħ qalbek. Iftaħ qalbek vera. Iftaħ qalbek vera. Jekk ix-xewqa tiegħek hija vendetta, odju, ejra. Dak Alla? Missier Alla ekku. Imma x-xitan ekku. M'intix tinnota li x-xewqa tiegħek huma bħal ta' missierek ix-xitan. Intom ġejjin minn missierkom li huwa x-xitan. U x-xewqa ta' missierkom tridu tagħmlu? Ħanejt xi ħaġa. Illum jiena ġejt mistoqsi għax jiena nieħu għalija miċ-ċajt għax qaluli asshole. Ħattalija b'daqshekk laqqas qatra. Infakkarkom aħwa, moħħkom aħwa nfakkarkom. Ħanfakkarkom. Dak li qalu għalija qed jgħiduh għal Ġesu. Għax kliem huwa kliem Ġesu. Jekk tobodu kliemi, tobodu lil Kristu li qal kliem. L-istess kliem li jiena il-pappagal tiegħu. Tifhem, jekk inti tuħu pjaċir tiżżuffjetta b'ħadd ieħor, jekk inti tuħu pjaċir iġġib id-dwejjaq u bid-dwejjaq tagħhom iġġib il-ferħ lilek, int sadist, int imtektek, int għandek id-demonju fik. U missierek mhuwiex Alla,
missierek huwa x-xitan għax l-emil ta' missierek qed tagħmel. U mhux tal-li huwa tajjeb, tal-li l-ministri jridu għamlu għal-liġi. Issa marru votalhom ta' number one tihom. U m'għandix dubju li jekk ħadamlu xi jgħidulkom. Ħalli tkomplu żidu mal-kundanna tal-la fuq raskom. Liġijiet li kontinwament joffendu lill-Alla apposta. Mhux għax ma konniex nafu, apposta. Nafu, mekk iridu. Għax aħna nħobbu dak li jħobb missierna. Namlu dak li jixtieq missierna. Ix-xewqat ta' missierna ma' xewqat tagħna. U missierna huwa x-xitan. U jekk tuħu għalik, indem hu opportunità qabel ma tintemm ħajtek. Twieled mill-ġdid. Alla jaħfillek, jiena wkoll naħfillek. Kulħadd jaħfillek, kull minnu Kristjan jaħfillek. Imma mhux għax naħfillek jiena is-salva, jekk tindem int is-salva. Kieku kulħadd isalva x'naħfrilhom jiena, mela ħa naħfir Malta u għawdex kollha ħalli nkun żgur li kulħadd isalva. Ma mhux dik hija l-verità. Il-verità mhux għax jaħfillek xi ħadd issalva, il-verità hija jekk inti tindem u ddur lejna l-missier ta' Sidna Ġesu Kristu biex titwilet mill-ġdid u mbagħad hemmhekk dubitek kollha jinħafrulek u Alla ma jibqax jarak bħala l-għadu tiegħu, ma jibda jarak bħala ibnu u bintu għażiża. Amen. Intom ġejjin minn missierkom. Min huma daw li ġej minn missier? Li mhumiex imwielda mill-ġdid. Li x-xewqat tagħhom huma x-xewqat bħal missierhom huwa x-xitan. Li tridu tagħmlu dak li jrid missierkom u dan kien qattil sa mill-bidu. Qattil sa mill-bidu. Bniedem jekk tobodu f'qalbek l-ewwel Ġwanni 2, qtiltu f'qalbek u Ġesu jgħidlek li l-ebda qattil ma jrid il-ħajja ta' dejjem. Jista' jkun li inti qatt ma rfajt seba' kontra ħadd u qatt ma provajt toqtol lil ħadd, imma f'qalbek qtilt lil xi ħadd. Qed tifhmuha? Aħseb wara meta minn fommok joħroġ rixma ta' dranaġġ u nsejħulu arti għax laqqas jafu jispellu l-kelma arti. Jekk hemm artist f'Malta li jista' jitkellem b'awtorità fuq l-arti appart il-Bibja, huwa Gordon John Manchet. Professjonist biċ-ċertifikati kollha minn ġewwa Londra u ġewwa l-Amerika, artist. Twaqqax l-arti għaċċajt u għażdufiet u tinsulentax l-artisti vera. Jien artist. Mort skola tal-arti, iggradwajt mill-iskola tal-arti, arti sew tal-palk u sew tat-tpinġija. Jien l-artist vera, u ma nuħux għalija jekk jibdaw jgħidu Gordon John Manchet l-artist. Infatti, il-Papa ta' Marjella tiġa jgħidli għaw l-artist. Issa nirringrazzja lill-Ministru Owen Bonnici u lil Byron Camilleri li għamlu li liġi imħabba l-artist Gordon John Manchet. Kemm jagħtun importanza? Mamma mia, ma jistaw naħseb anka tikollhom xi jgħidu mal-mara żgur għax qed jaħsbu ħafna fija. Ma waqfux b'artikli u intervisti fuqi. Grazzi, di kollha propaganda tajba lija jekk għadha noħroġ għall-politika. Thank you. Napprezza l-advertisement. U li tħallsuh intom. Komplu għasqu. Għax għadkom ma tafuħx il-missieri. Nixtieqkom li ssiru tafuħ għax iħobkom. Imma għandkom ma għandkomx interess li toġbu l-missieri
Avolja li tmorru tbusu lill-ibnu titradixxuh wara minuta. Imma Alla jħobb il-kulħadd. Anke għal dawk li huma l-infern. Imma huma ma baħabbewx. Alla jħobb il-kulħadd. Imma għal dawk li jirrispondu għall-imħabba tiegħu biss isalvaw. Dawk biss jissejħu wliedu. Amen aħwa? Ġwanni wieħed, morru hemm. Qed tieħdu pjaċir? U lil Byron Camilleri u Lowen Bonnici nsemmi biex inħeġġet lill-insara u Kristjani kollha jitolbu għalihom. Jitolbu għall-Prim Ministru. Jitolbu għalihom. U pubblikament naħfrilkom. Però iċċassajtuni kemm taħsbu fija. Avolja battalikom 5 darbiet u l-ebda wieħed ma rrispondejtuni. Imma napprezza li qed turuni kemm taħsbu fija. Thank you minn qalbi. Kemm hawn min jixtieq li għandu imqar kwart tal-coverage li għandi jien. U b'xejn għalija. Vers 12, Ġwanni 1 vers 12. Imma lil dawk li laqgħuh, min? Lil dawk li laqgħuh, mhux kulħadd, lil dawk li laqgħuh. Lilhom tom is-seta li jsiru wlied Alla. Lilhom lil dawk li laqgħuh tom is-seta, mhux lil kulħadd, mhux kull min twieled fid-dinja, imma lil dawk li laqgħuh dawk issa jsiru minn uliet ix-xitan u jinbidlu f'uliet id-dawl uliet Alla. Li daw u lilhom tom is-seta, dik il-kelma seta tfisser ukoll id-dritt. Tom id-dritt. Li jsiru uliet Alla. Dawk li jemnu f'ismu. Li twildu mhux mid-dem u anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-ridda tal-bniedem. Iżda daw twildu minn Alla. Qed taraw min huma uliet Alla? Dawk li huma imwilda minn ġdid. Mhux dawk li għax imorru l-Knisja, jew għax dawk jgħidu talba, issa għid talba, mur il-Knisja, aqra l-Bibja, ma b'daqshekk ma tagħmlekx uliet Alla. Irid ikollok relazzjoni ħajja ma' Kristu. Trid tixxenna għalih. U tkun taf meta inti Alla, titngħidilkom meta tkun taf li inti vera Alla, meta dak li Alla jobod tibda tobodu int. Meta dak li Alla jħobb tibda tħobbu int. Meta dak li jdarda lil Alla jibda jdarda lilek. Meta dak li jnikket lill-Ispiritu Santu jibda jnikket lilek għax is-sint issir natura ħaġa waħda ma' Kristu. Jekk inti għadek tuħu pjaċir bil-ħażen, tweġġa' n-nies apposta, timmala f'amhom apposta, tikdeb u tħarref fuqhom u tħammiġhom apposta, nafu għaliex tagħmel hekk għax missierek huwa ix-xitan. Però kollha konna uliet ix-xitan xi darba u għalhekk il-grazzja tiegħu Alla tagħna l-opportunità nitwildu mill-ġdid. U xi ħaġa tal-għaġeb. Għajnejna nfetħulna, indunajna kemm konna aħna mitflufin u xi ħnina kbira l-mulejwera magħna u salvajna u sirna uliet Alla l-Missier permezz ta' Ġesu Kristu. Amen? Amen. Grazzi mulej. Kolossin 1. Come praise and worship. Kolossin 1. Isma' għadi aħwa. Vers 13. Famuża di. Ħalisna mill-ħakma ta' dlam. Miġveri aħna konna maħkuma mill-dlam. U daħħalna fis-saltna ta' ibnu. Mela mhux kollha ħadd minna ma twilet fis-saltna ta' ibnu, ħadd minna ma twilet fid-dawl, aħna twilidna fid-dlam, konna maħkuma mid-dlam, konna missirna ix-xitan.
U daħħalna fis-salta ta' ibnu l-maħbub li issa bih għandna l-fidwa il-maħfra ta' dnubi. Amen. Grazzi Ġesu. Morru fi ktib ta' l-ewwel Ġwanni, kapitlu 4. L-ewwel Ġwanni 4. Grazzi Spiritu Santu ta' din il-kelma. Vers 1. Eżis, mux li l-kull xorta ta' spiriti għandkom temnu. L-spiriti stħarġuhom biex taraw ikunux ġejjin minn Alla. Għax kienu ħafna il-profeti folots li ħarġu fid-dinja. L-spiriti ta' Alla, l-spiritu ta' Alla, tarfuħ b'dan. Kull spiritu li jistqar li Ġesu Kristu sar bnidem u minn Alla. U kull spiritu li ma jistqarx li Ġesu mhuwiex minn Alla. Illum kien hemm xi ħadd qal li jiena raġel tajjeb u ma nħossniex li għandi bżonn il-Alla. Għalija u għalik tinstema' da'wa. Believe it or not, din hija kunċett komuni. Kunċett komuni. Ara kemm huwa mitluf. Immaġina il-bniedem li twilet għami jista' jmissjaħ id-dawl. Min jaħseb li m'għandu bżonn il-Alla? Għax għadu għami. Għadu fid-dlam. U kull spiritu li ma jisqarx Ġesu mhuwiex minn Alla. Dan hu l-ispiritu tal-Antikrist li jmur kontra Kristu. Li intom smajtu li għandu jiġi anzi issa stess ġaqjat fid-dinja. Immintom ġej minn Alla u lidi. Smajta di? U ġaqlebtuhom daw l-ispiriti u daw ix-xjaten għax dak li hemm jagħmar fikom u akbar minn dak li hemm fid-dinja. Dawk huma mid-dinja għalhekk jitkellmu skont id-dinja. Għalhekk jippubblikaw artikli, jagħmlu programmi għax huma jitkellmu bħad-dinja. U missier id-dinja daw in-nies missierhom huwa x'dan. U d-dinja lilhom tagħti widen. Lilhom id-dinja. Lilhom tagħti widen. Lil daw tagħti widen. X'id-dinja tħobb dak li jħobb missierhom. Aħna iżda ġejjin minn Alla. Mela min jaraf li Alla jisma' lilna, min jaraf il-Alla jaraf u jisma' lil min jitkellem kliem Alla. U min mhuwiex minn Alla ma jagħtinix widen. Min dan narfu li mu l-ispirtu tal-verità u li mu l-ispirtu tal-gideb. U l-ispirtu tal-gideb id-domina pajjiżna. Mhux li u lilek, għax aħna maħniex ta' taħt l-ispirtu iktar. Aħna taħt l-ispirtu tad-dawl u tal-verità. Morru fl-ewwel Ġwanni kapitlu 5, vers Grazzi mulej. Vers, dan huwa wieħed mill-iktar versi favoriti tiegħi. 18. Aħna nafu li kull min wieled minn ġdid, kull min wieled minn Alla, ma jidnebx. Imma pastor mhux kulħadd jidneb. Min wieled minn Alla ma jidnebx. Imma tista' ma tidnebx. Kull min wieled minn Alla ma jidnebx. Id-dnub m'għandux ħakma fuq iktar. M'għandux seta fuq. Ma tgħidlekx kull min jitwieled minn Alla ma jistax jidneb. Xorta jista' jekk irid. Jekk irid. Imma minnu ta' Alla ma jridx jidneb. Imma li mnissel minn Alla Ġesu iħares lili u lilek mid-dnub. Ġesu huwa l-protezzjoni tagħna.
U l-ħażin ma jmissux bidejh. Il-ħażin ma jmissux bidejh. Il-ħażin ma jistax imissek lilek. Il-ħażin ma jistax imissni. Jista' jiġi kontra tiegħi, ma jistax imissni. Jista' jittantani, ma jistax jidħol jekk ma niftaħlux il-bieb. Nafu li aħna li mweldin minn ġdid ġejjin minn Alla. Imma l-komplement tad-dinja kollha qiegħda taħt idej il-ħażin. Amen. Imma aħna nafu wkoll li bent Alla ġie u tagħna d-den biex narfu lil Alla u li huwa vera. U aħna ninsabu f'Alla u li Alla l-veru f'ibnu Ġesu Kristu. Dan huwa Alla veru. U l-ħajja ta' dejjem. Ħanispiċċa bl-aħħar skrittura, morru f'Tieni Korintin. U ħanitolbu għal dawn in-nies. Itolbu anke n-nies li semmejt, ħalli għajnihom jinfetħulhom. L-infern mhix ċajta. L-infern mhux xi sentej ħab sospiżi da. Jew xi multa ta' 500, jew ta' 5000. L-infern hija il-dejn li ma jitħassar qatt u titħallsu b'ruħek eterna. U minn qalbi nitlob lil mulejja tiggrazzja lil daw il-ministri li qed jagħmlu lilhom infushom sudditu tal-gideb, tal-ispirtu tal-gideb u li jdaħlu f'pajjiżna ruxmata spirti ta' bullying u ta' gideb biex dak li huwa tajjeb jgħidulu ħażin u dak li huwa ħażin jgħidulu tajjeb. Għax idin taħt l-ispirtu ta' gideb erq. Allura inti tgħid il-daw li għaw daw ministri hekk bla dubju. Il-ġurnalisti ukoll bla dubju. Anka lili bla dubju jekk m'intix imwieled mill-ġdid u ma tixxennaqx għall-affarijiet Alla. Għax minnu Alla jixtieq jagħmel l-affarijiet Alla. Inti tixtieq tagħmel l-affarijiet Alla. F'qalbek kuljum inti tixtieq titolbu lil Alla mulej nixtieq noġbok illum. Xi trid minni mulej? Użani mulej. Inti jew kuljum tara xi trid int, x'ħadd tħawwat u x'ħadd kisser u x'balbuljata ħadd tagħmel. Għax in-nies Alla jixtiequ joġbu lil Alla. Imma n-nies tad-demonju jagħmlu x-xewqat ta' missierhom. Kun taf jekk inti x'Alla jew le. Faċli. Ħares lejn x-xewqat tiegħek. It-Tieni Korintin 4, vers 3. Jekk imbagħad il-Vanġelu tagħna jibqa' mistur għal dawk li jintilfu, dawk li l-Alla ta' din id-dinja. Smajta? Minu l-Alla ta' din id-dinja? Ix-xitan. Dalbilhom il-moħħ tagħhom, dalbilhom moħħhom. Ġifieri huma omja. Imma jaħsbu li jaraw. Imma huma omja fil-veru tinżel kelma. Dalbilhom il-moħħ tagħhom nieqes bil-fidi biex ma jarawx jid-dawl tal-Vanġelu glorjuż ta' Kristu li huwa ġbija Alla. Għax aħna l-ġesru l-mulej qegħdin inxandru u mhux lilna nfusna. Mhux jgħid il-paster x'jgħid Ġesu. Mhux jgħid l-isqof x'tgħid il-kelma Alla. Mhux jgħid dak u x'jgħid ieħor. Dan huwa il-Vanġelu ta' Kristu. Għandek kull dritt tirraġettah. Għandek id-dritt iżżufjetta bih jekk trid. Nista' nwedek fuq l-awtorità ta' Kristu li kull ma tiżra int stess ħataħżdu. U inti ma tistax tippretendi li xi ħadd imut bil-valenu stess li inti qed tixrob. Ftakara di. Ħadd qatt ma miet fl-istorja bil-valenu li xi ħadd ieħor xorob. Daw qed jixorbu mill-mejda tad-demonju il-valenu li qed joqtolhom lilhom infushom quddiem Alla. Għax ulied huma x'da, għax ix-xewqa tagħhom huma xewqa ta' missiera. Ix-xewqa ta' minut Alla huwa li joġob il-Alla. Jonor il-Alla b'emilu, bikliemu, bix-xewqa tiegħu. Faċli inti Alla. Inta Kristu. Tqum kull filgħodu, tmur fejn tmur tixtieq tagħmel dak li huwa sew u toġob il-Alla u tonor il-Alla biklimek, b'emilek, mal-proxmu, anke ma' dawk li ma jaqblux miegħek. Jew li lest
li tara kif ħatara u taqla xi ħaġa biex tibda tfajjar il-valenu. Tibbulija. Issa dal-kliem huwa mhux għal kulħadd. Dal-kliem huwa għal min iħobb il-verità u jixtieq jimxi mal-Alla, jiskopri l-Kristu u jkun imwieled minn ġdid. Mbagħad nista' ngħidlek inti vera issa ġej minn Alla. Għax issa titwieled minn ġdid. U minn Alla tas-sema jsir missierek. Sakemm titwieled minn ġdid Alla tas-sema mhux missierek. Ejja nbaxxu rasna nitolbu. Għaw xi ħadd illejla jgħidli pastor, dal-messaġġ kien għalija għandi bżonn inkun ċert li jiena mwieled minn ġdid. Nixtieq nkun żgur li jien salvat. Dobbieti maħfura u lina tal-mulej. Għaw xi ħadd illejla u l-idej. Grazzi mulej, grazzi Ġesu, min iktar. Grazzi Ġesu, inti tixtieq tkun żgur li inti mwieled minn ġdid. Li missierek huwa tassew missier tas-sema. U nutli tuħu għalik fuq dak li smajt. Rajtu miegħi fil-kuntest kelma b'kelma mill-Bibja. Jekk inti m'intix imwieled minn ġdid, missierek għadu x-xitan. Inti tixtieq titwieled minn ġdid, tixtieq tkollok missierek li huwa ta' smewit? Ġesu x'qal, jekk bniedem ma jitwilidx minn ġdid u missieru ma jsirx missieru ta' smewit ma jistax jara s-salta ta' smewit. Kulħadd iqum bil-bifa. Għal dawk li ndhom fuq YouTube, televiżjoni, Facebook, għajdu tittalba bija, jekk inti tixtieq tagħmel ċertezza f'qalbek li inti salvat. Missierek huwa missier Kristu Ġesu. L-Ispiritu Santu jiġi jammar fik. Dnubitek jiġu maħfura u jkollok trasferiment mis-saltna ta' dlamiet għas-saltna ta' dawl. Ejdi talba warajja minn qalbek, ejdu warajja minn qalbek, dak kollu li għoddejtu idejkom. Dak kollu li għan l-ewwel darba tixtieq tkun salv. Ejtlob warajja sa stess, ejtlu missi qadis. Illum nixtieq nkun żgur. Li millum il-qudiem jien salvat. Nissejjaħ iben Alla fi Kristu. Mulej jiena midneb. Jiena dnibt kontra tiegħek. Ix-xewqat tiegħi kienu dejjem dak li ma jogħġbux lilek f'ħafna affarijiet. Ma millum il-qudiem nixtieq li tagħtini qalb ġdida. Qalb ħajja. Imlini bl-Ispiritu Santu. Naraf li Ġesu huwa l-iben tal-ħaj. Wellidni minn ġdid mis-siqadis. Aħfilli d-nubieti. B'qalbi kollha nemmen li Ġesu miet għalija fuq is-salib. Xerred demmu biex nubieti jiġi maħfura u ħaposti fuq is-salib biex dak li kien ħaq lili jieħdu hu fuq is-salib. Ġesu, aħfirli, nindem minn qalbi kollha. Millum il-qudiem irid nimxi ma' Ġesu, irid insir nafu b'mod personali. Illum mulej kont naraf, qed naraf li ma kontx imwieled minn Alla, ma kontx ġej minn Alla. Ma llum naf li jekk nagħmel il-sili u l-mulej tiegħi lil Ġesu Kristu, jien nkun ġej minn Alla għax nitwiled minn ġdid. Għalhekk illum nitwiled minn ġdid, mhux bis-saqqa tiegħi ma bil-grazzja tiegħek. U niddikjara mulej tiegħi u Alla tiegħi. Inti Ġesu Kristu l-iben tal-ħaj. Għall-glorja tiegħek Messier. Amen. Għadli ċarċi pagħileni. Alleluja. Jekk inti qed tittalba minn qalbek, illum salvat. Illum għandek missier ġdid. Illum għandek familja ġdida. Illum l-Ispiritu tal-missier ġi jagħmar fik biex inti tista' seħħlu qabba missier. Ibda l-Bibja għax bekk Alla jkellmek. Itlob għax jekk inti titkellem Alla u tielet ftakar ejja xxierek ġewwa l-familja tal-mulej. Ejja ntaqgħu magħna kull nhar erba' u nhar tasib fis-seba' tal-għaxija u l-ħadd fil-għodu fl-10 ġewwa River of Love Christian Fellowship, il-gondolier, it-triq taħt tal-xin ġewwa ħalaxa dej il-barani, it-triq tal-barani, narawkom il-paċi magħkom. God bless you. Hallelujah. Amen.